Bejn Settembru u Diċembru s-sena l-oħra mill-pajjiżi kollha tal-Unjoni Ewropea Malta irreġistrat l-akbar żieda fl-iljieli li għamlu it-turisti f'postijiet tal-akkomodazzjoni dan ħarġ minn ċifri tal-Eurostat, l-Uffiċċju tal-Istatistika tal-Unjoni Ewropea. Minnhom jirriżulta li meta l-aħħar kwart tas-sena l-oħra jitqabbel mal-istess perjodu s-sena qabel, Malta irreġistrat l-akbar żieda ta' 16.5%. Iż-żieda tal-iljieli f'Malta kienet iżjed minn 3 darbiet aktar mill-medja Ewropea. Fil-fatt hawn kienet irreġistrata żieda ta' madwar 5%. Minn dawn iċ-ċifri ħareġ li wara Malta bl-akbar żiediet fl-iljiel imqattajn kien hemm il-Latvja, l-Italja u l-Kroazja, il-kol bżieda ta' aktar minn 10%, waqt li fil-maġġoranza l-kbira tagħhom l-istati membri tal-Unjoni Ewropea kollha żdiedu, l-Irlanda kienet waħedha fit-tnaqqis fl-irjieli tat-turisti fl-aħħar kwart tas-sena l-oħra. Dawn iċ-ċifri tal-Eurostat jikkonfermaw mhux biss in-numri rekords ta' turisti f'Malta s-sena l-oħra, iżda anke n-nefqa bla preċedent tagħhom li tisbuq it-3.3 biljun euro.